Gian Anton Vassallo jibqa' magħruf l-aktar għal poeżija Il-ġifen Tork. Biss, din mhix l-unika kitba tiegħu. It-tim tagħna ltaqa' ma' Bernard Micallef f'tentattiv sabiex japprezza lil Vassallo aħjar. Wieħed mit-tliet ġeneri ta' Vassallo huwa l-ħrejjef umoristiċi, versi ċajtiera li jgħidu jirrakkontaw storja qasira, ħafna drabi b'annimali allegoriċi, pereżempju waħda minnhom hija il-burqax u l-arusa illi jintaqgħu far id-dut u li huma żewġ ħutiet kif nafu tal-ibħra Maltin. Li hu interessanti f'daw il-versi huwa l-iskop pedagoġiku ta' Vassallo. Il-letteratura għalih kienet mezz edukattiv u dawn il-ħrejjef f'rakkont qasir ħelu jaqbdu żewġ tipi Maltin, pereżempju fil-każ tal-burqax u l-arusa, far id-dut jaqbdu il-klassi li tipprova tidher ogħla milli hi l-arusa għaliex għax hija ħuta li tom ftit il fuq mill-burqax u l-burqax il-bniedem li ġej minn klassi iktar baxxa imma li f'din il-ħrafa jipprova jeleva lilu nnifsu billi jistaqsi lill-arusa meta se tiżżewweġ għax hija arusa allura hemm paronomasja lob bil-kliem fuq il-kelma arusa. Imma l-ħrejjef hekk jaħdmu. Jien naħseb li Vassallo f'dan il-ġeneru irnexxielu mhux biss jaqbad il-karattru Malti, imma jaqbad ukoll il-lingwaġġ tal-karattru Malti tal-perjodu tiegħu għaliex jibda jimita f'dawn iż-żewġ ħutiet jitkellmu ma' xulxin. Il-burqax jgħidilha kif inti, meta se tiżżewweġ, ma jinteressanix għax jiena kurjuż, sempliċement biex inkun naf. U l-arusa, il-ħuta l-arusa ma ttieħx wiċċ u tibda kważi tajlu inti kollu tistaqsi, moħħok illi tkun taf x'qed jagħmel dan, x'qed tagħmel din. Din hija imġiba tas-soċjetà ta' żmien Vassallo. Il-ġeneru l-ieħor ta' Vassallo huwa l-lirika. Poeżija illi titratta l-kundizzjoni umana, ġeneralment il-kundizzjoni patetika. U f'dit tip ta' poeżija, bil-kontra ta' dak li jagħmel fil-ħrejjef versifikati, Vassallo jagħti ġbijat li iġaluk titħassar lill-bniedem bħala ħlejqa mortali, ħlejqa li tagħmel taf illi qiegħda tinbidel kontinwament, qiegħda tikber u li iż-żmien minn fuqha għaddej. Waħda mill-isbaħ poeżiji f'dan il-ġeneru hija Iż-Żurija. Ħafna Maltin jafu l-bidu ta' din il-poeżija u żmien ħelu kif għaddejtli, żmien ta' meta kont blaħtija, it-tifkira biss ħallejtli biex il-lejra nħoss għalik. Ma kif f'daw l-erba' versi, wieħed jinnota teknika verament straordinarja. Il-poeta qed jindirizza liż-żmien bħalli kieku iż-żmien huwa persuna kattiva. Iż-żmien huwa personifikat. Barra minn hekk f'dil poeżija lejn tmiema, iż-żmien jiġi ppreżentat bħala dan il-ħallil illi jiġi bis-serqa u joħodlok ħajtek anki waqt illi qed tifraħ biha u qed tgħixha. U forsi l-iktar mument kommoventi fil-poeżija, qed ngħidan għaliex is-sentiment huwa l-appell ewlieni ta' daw il-poeżija, l-iktar mument interessanti fil-poeżija huwa l-għarfien ironiku li aħna narfu l-għena taż-żożija u tal-żurija meta ikunu għaddew. Bil-implikazzjoni li Vassallo jagħmilha kemm il-darba fil-poeżiji tiegħu li l-għena tarfu biss wara li jkun spiċċa. Il-ġeneru l-ieħor ta' Vassallo huwa l-poeżija epika. Jiġuna f'moħħna naturalment il-ġifen Tork, Mannarino, bidu Malta u ġensa, tifħira lil Malta li għamlet żmien
kważi kważi taqdi l-funzjoni ta' innu nazzjonali. Dawn il-poeżiji kienu imnebħa wkoll mill-interess storiku ta' Vassallo, però mill-ġdid għandhom teknika li tiddistingwihom kemm mill-istorja kif ukoll mill-ġeneri l-oħrajn. Pereżempju, Vassallo fil-poeżija Mannarino jiddramatizza il-figuri storiċi. Jiġifieri jippreżenthom bid-diskors tagħhom iktar milli b'rakkont tiegħu, u allura il-poeżija tinħass qisha qed tiġi drammatizzata, qisha qed tittella fuq palk dak il-ħin waqt il-qari tagħha. Huwa interessanti wkoll dal-istil għaliex il-mument storiku jagħmlu attwali. Jiġifieri waqt il-qari idaħħal lill-qarrej fil-kuntest, fil-ġrajja, fl-imġiba, fil-ċirkustanzi kollha tal-mument storiku. L-armla. Bil-hemm bil-biki id-dinja wisq mimlija. Għodwa ma tisbaħ li ma jibki ħadd, kif koljum nara jien u drabi fija. Daqqa dak, iżda kolħadd kellu għandu jew jkollu iweġġa' qalbu. U ħadd ma jgħid ma bkejt, ma nibki qatt. Min dak lemm, min dak loġieħ isalbu. Ieni min jista' fis jeħles minn hemmu u fih ma jibqa' sakemm wisq jgħalbu. Fost l-akbar wiġa l-qalb li nistgħu nsemmu, jien nara meta r-raġel titlef mara li kienet biss titgħajjex barqu u demmu. Dit-telfa hi wisq li minnha jiġi wara u ħaġa triet. Om fqira miskina fuq ulieda min qatt jista' jsabbara. Il-Sinna jixtieq jirringrazzja lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litterizmu, lill-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol, lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti u lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università.